Gloria l-mulej. Naħseb is-sound huwa naqabax fuq l-internet. All right. Naħseb all right. Mela, morru fi ktib ta' Galatin. Illum huwa it-tielet messaġġ li ħankompli bl-għajnuna Alla fuq il-ġisem kontra l-ispirtu. Il-ġisem kontra l-ispirtu. Ħamorru fi ktib ta' Galatin. Morru Galatin, kapitlu 6. Litra tal-Galatin, litra ta' Pawlu lil-Galatin, kapitlu 6. Dan huwa messaġġ li fi ħafna stomot. L-aħħar messaġġ li għamiltilkom kien jismu min qed jiddomina. Il-ġisem jew l-ispirtu. Issa, meta aħna ngħidu l-ġisem, mhux bil-fors dejjem qed nirreferi għal dan il-ġisem, the flesh, il-laħam ġifieri. Meta ngħidu l-ġisem, qed ngħidu għal karnalità. Issa l-karnalità maqsuma fit-tnejn. Għandek il-karnalità tal-ġisem, ta' dan il-ġisem, li fil-Griku huwa sumo. U mbagħad għandek il-karnalità tas-suke ta' ġifieri ta' kif taħsibha. Il-karnalità li għadha ma tkunx imġedda bil-kelma tal-Alla. Illum ħanitkellmu fuq il-karnalità ta' persuna li għalkemm huwa jew hija Kristjana imma għadhom karnali. U kif aħna nikbru billi ma nibqgħux Kristjani karnali. Kristjani karnali. Biex infemkom daqsxejn malajr eżatt, morru fl-ewwel Korintin 3. Dan kemm il-darba jiġini f'qalbi dal-passaġġ. U naħseb ħanaqraħulkom. Number 1 hija l-kelma tal-Alla. U nista' ngħidilkom li dan il-passaġġ jgħod dejjem għall-Knisja. Li mi Knisja, sew il-Knisja b'mod ġenerali madwar id-dinja, sew il-Knisja f'Malta, u sew il-Knisja lokali, il-kongregazzjoni. L-ewwel Korintin 3, Pawlu qed jitkellem lil Kristjani. Kemm minnkom tixtiequ li Pawlu, l-Apostlu, kien il-pastor tagħkom? Kemm kontu taħsbu li tkampaw imqarġima? Jekk intom vera mitkla tal-Iskrittura, kif xi kultant jitkellem Pawlu, jiena amateur ħdejh. Anyway, vers 1. Jien ikoll aħwa ma stajtx inkellimkom bħala nies spiritwali. Immaġina li kieku jiena qed ngħidha lilkom hawn u qed ngħidilkom ma nistax inkellimkom bħala nies spiritwali dalilkom. Kif tħossuha? Ma mhux iktar illum. Le ara ma tgħidx stejn, le ġeni ġi River of Love. Le mhux ħaniġi u l-pastor jinkolli l-botti. Dak għalija kienet jgħid. Ara ħanserħilkom raskom għal kull wieħed minnkom qed ngħid. Inkluż għalija. Okay? Ħalli nobody's left out, ħadd ma jħossu imċaħħad. Pawla tidlhom ma stajtx inkellimkom bħala nies jiġifieri maturi, bħala nies vera jimxu fl-ispirtu. Issa, moħħkom hawn intom li intkom żelużi tħobbu l-mulej u tajjeb ta' dik. Imma xi kultant ikun hemm ċertu Kristjani żelużi biżbilanċ. Għax mhux kull minnu karnali ifisser li ma jħobbx il-Kristu. Għandek Kristjani li huma karnali jħobbhom il-Kristu imma baqgħu immaturi, baqgħu trabi fil-mulej. Mhix ħaġa ta' onur u mhix ħaġa li tiftaħar biha li tibqa' tarbija baby fil-mulej. Speċjalment meta tkun inti suppost ilek fi Kristu immwieled mill-ġdid, ma'ammet
tirċiv il-kelma u tibqa' taġixxi ta' tarbija ma tistax. Sewwa għax qudiem il-mulej mhuwiex ta' unur u mhux ħajjgħidlek prosit żgur. Anzi jgħidlek dal-kliem. Ma nistax inkellem ibni nħobbok imma ma nistax inkellmek ta' spiritwali tax. Għadek qed taġixxi li ta' karnali ta' baby. Sewwa. Iżda bħala nies tad-demm u l-laħam. Kważi ġifieri tgħidilhom qed inkellem bħala nies bħad-dinja. Qed niddilja magħkom Kristjani qed jgħidu Pawlu li daw bħalma niddilja mad-dinja. Mhix qed nilkom li m'intomx Kristjani għax rajtu l-Ispirtu Santu jmisskom u tkellimtu bl-ilsna anzi għandkom ħafna doni jaħdmu fihom, imma kif qed taġixxu bħad-dinja? Aħwa, il-bniedem Kristjan ovvjament inti titwieled mill-ġdid u tibda tikber. U tikber fl-erja tal-ispirtu issa. Aħna ngħiduha tikber spiritwali. Imma dik il-kelma jana ġebda. Għax teknikament ma tikbirx fl-ispiritwal, tikber fir-ruħ. Iftakru għamilt 20 sija nitkellem. Imma b'mod ġenerali aħna ngħidula growing up spiritually. Imma jekk kelli nagħmilek nkun iktar rett ngħidlek tikber fl-erja tar-ruħ. U l-erja tar-ruħ jiġifieri dik l-erja kif taħseb, kif taġixxi, kif titkellem. Qabli vera inti mwieled mill-ġdid fl-ispirtu tiegħek, imma kif taħsibha għadek bħal baby. Kif taġixxi u kif tirraġuna. Mhux qed nara differenza kif jirraġunaw id-dinja u tirraġuna int. Issa hawn min jgħidlek għax dak mhux vera Kristjan ta'. Jista' jkun li jkun hawn vera ma jkunux min, vera ma jkunx Kristjan, però jista' jkun ukoll li hawn min ikun vera Kristjan twieled minn ġdid ma baqa' karnali. Baqa' immatur. Hawn xi ħadd minnkom tixtieq tibqa' karnali baby u immatur? Glad li ħadd mal idea. Inti jekk ikollok baby u qed titimgħu u wara se ngħadu l-istess size. Wara sente jgħadu l-istess size. Żgur tibda tiġri b'dan it-tarbija ma' kull tabib u professur li hawn f'Malta u fid-dinja. Għax mhux normali. Issa saħwa. Pawlu lill-Knisja ta' Korintin qed jgħidulhom f'moħħalla intom minnhom suppost kif suppost tkunu ta'. U nista' ngħidilkom li hawn bosta Kristjani, inkluż anke li bosta jiġu rivelati, u naf li jħobbu lill-Alla, u naf li għandhom ħafna tajjeb, ma mbagħad kif jaħħendiljaw ċertu affarijiet, għadhom bħad-dinja. Għadhom karnali. Għadhom babies. Ma nistaw, inti aħwa, ma nistawx nibqgħu babies u nimmanifestaw il-glorja tal-Alla. Ħanerġa' ngħidha di. Ma nistawx nibqgħu babies u nimmanifestaw il-glorja tal-Alla. Kemm hawn minnkom taf xi tajt l-Iskrittura f'Rumani kapitlu 8 minn vers qisu 16 il-qudiem fejn tgħidlek il-kreazzjoni kollha qed tistenna il-manifestazzjoni ta' wlied Alla. Kemm hawn minnkom tixtiequ timmanifestaw il-glorja tal-Alla? Ma tistax tibqa' baby da? Għax ma timmanifestax il-glorja tal-Alla, tispiċċa timmanifesta il-karnalità tad-demonju jew tad-dinja. Min irid il-kelma hemmhekk fil-Bibja ġieli smajtuni ngħidilkom dil-kelma. Fil-Bibja, speċjalment fit-Testament Ġdid, hemm żewġ kliem għall-wlied Alla. Kulħadd huwa l-ewwel livell ta' wlied Alla, dak li jgħidulu teknon, jiġifieri għax inti mwielet minn Alla. U mbagħad hemm it-tieni, dak li jgħidulu hujos. Da mhux għax imwieled biss minn Alla huwa Kristjan, imma dan għax kiber jew għax kibret u maturat u fil-treġija ta' ħajtu kif jaġixxi, kif jitkellem. Da m'għadux issa biss imwieled minn Alla baby. Dan issa tant matura jew immaturat li issa kif teħħendilja l-affarijiet jtidher il-glorja tal-Alla fih għax hemm il-maturità.
Is-sintom għażis Knisja River of Love. Sew preżenti u dawk li tissegwu fuq Facebook u YouTube u televizjoni. Inti x'tixtieq tibqa'? Tixtieq tibqa' biss Justin Wilda miġdid u Justin inti rasek imseħħar bistriħa li inti tal-born again sewwa u inti tiġi l-Knisja ssibtu l-ħadd għax il-bibien miftuħin. Sewwa jew il-ħadd fil-għodu u il-ħadd fil-għaxija u mbagħad imma fl-aġir tiegħek. Kif taġixxi, kif taħsibha, kif titkellem. Jekk ikollok sitwazzjoni ta' dinja sewwa, jekk kull darba tittoqgħod tgħid x'inhi l-opinjoni tiegħek. Taf xi tfisser dik? Ħalli ma ngħidlekx li inti m'intix mitlufa jew mitluf. Imma Pawlu kieku jgħidlek ma nistax inkellmek bħala xi ħadd matur ta' ħajja. Għadek baby qalbi. U l-baby x'ituk? Il-baby x'ituk? Il-baby x'ituk? Xogħol. ħafna u ħafna u ħafna u ħafna xogħol u jqajmuk f'nofs tal-lejl fis-sija u jqajmuk f'nofs tal-lejl fit-tlieta u jqajmuk f'nofs tal-lejl fil-ħamsa u pastor ara x'għamlet li dik u pastor minix ħaniġi iktar hemm għax imħabba dak u pastor tiġi ngħid li nersaq lej River of Love għax inti hekk u għax inti m'intix hekk u għax inti kif u għax pastor dawn huma għadhom babies karnali u rrid inħen kull darba nieħu paċenzja u għandi l-frotta tal-paċenzja teġ kemm kibrit li dal-aħħar. Għax kull darba rrid noqgħod inbiddilhom il-ħarqa. Għax minflok iddeċidew ħanikber. Pastor. Issa. Nifhimha li kieku għandek ftit jiem fil-mulej. Imma Pawla taf daw wara 4 snin qed jgħidilhom dal-istess kliem ta'. Wara 4 snin fi Kristu Pawla qed jgħidilhom ġbajt inbidlilkom ħraqi. Ħriqi. Jekk inti għandek it-tfal u tant żentom li ta' 4 snin dak tbiddilhom ħriqi, m'intix qed tagħmilhom pjaċir lil lidek. Għaxet ħallihom handikappati fil-maturità tagħhom. Pereżempju jiena l-tfal tiegħi għandhom wieħed 9 u ieħor 10, xi kultant nirrabja naqa' magħhom ngħidhom irridek tikber, mur għamel is-sodda. Meta ħadd itgħallem tagħmel is-sodda? I don't know, meta ħadd itgħallem? Aħsar it-tazza, I don't know, meta ħadd itgħallem? Għadek 10 snin, meta ħadd itgħallem taħsel tazza? L-ġimgħa wieħed minnhom għetlu, nafx saqsejtu, xi ħaġa hekk, xi ħaġa faċli. Għalli ma nafx, għetlu tgħidx ma tridx xi sena università biex tmur titgħallem għadik. U ċertu Kristjani jaġixxu l-istess. Meta inti tikber, isimgħuni aħwa. Hemm ommi hemm wara, ma rridx intikom stampi biss, ħalli ma timmaġinawx iżejjed. Imma ħantikom stampa. Meta jiena kon baby, ommi kienet raddani. Tistgħu timmaġinaw jiena ommi traddani palissa? Mi qed jgħid iva, you are screwed. Titqu, imma ċertu Kristjani, hekk iridu d-dadi, pastor, reddani. Kemm ilek fil-mulej? 10 snin. Kemm ilek tiġi River of Love? 5 snin. Kif nista' nkellmek spiritualment jiena? Jekk għadek trid il-Gugu. U Pawla dak li tgħid. Naf li salvat u inti salvata x'għandek il-Kristu, għalmenu imma ħejja ja nikbru. Għax li l-pastor qed itteħroġ ma tax hu.
Il-xogħol ma jdejjaqniex, għax il-xogħol fih barka. Imma ma l-istess baby idejjaqni fl-aħħar mill-aħħar. Għattafmu? U Alla dak li jrid, jiena u inti ma nistax nibqgħu teknon, intom lilkom hawnhekk fil-mulej u tiġu River of Love u tiġu fil-kelma, intom ix-xogħol nagħmel jiena suppost tagħmlu intom. Mhux għad irid intik il-gugu. Issek ħadd għalik, għandek bżonn żewġ guggi. Mbagħad naqilbek, waħda nagħmel wara. Imma Pawlu l-istess kliem qed jgħid, ma nistgħux ngħidu li aħna maturi, ma nistax nippretendu li l-glorja tal-Alla timmanifesta fina u għadna babies. Qed inkunu karnali. Il-konferenza li ġejja jekk Alla jrid jisimha ir-renju tar-re tal-glorja. Timmissjawix. Ir-renju tar-re tal-glorja. U diġà qed insajjar il-messaġġ minn issa. Qed jinħema fl-ispirtu tiegħi. Ħanaraw sinjali, ġubijiet, mirakli. Minar ma nitolbu għal mirakli. Dik il-glorja da. Fil-glorja ma titlobx għal mirakli, fil-glorja l-mirakli tiġa hemm. Fil-glorja ma titlobx għal fejqan ta', fil-glorja tfiq. Fil-glorja ma titlobx biex inneħħ il-kanser. Il-kanser jisparixxi fil-glorja. Imma rridu nikbru. Imma rridu nimmaturaw. Ma nistax nibqgħu babies. Amen. Hallelujah. Ma iżda bħal nista d-demu l-laħam bħal trabi fi Kristu. Issa daw għattilkom kienu ilhom fil-mulej 4 snin. Tiġa. Għalhekk Pawlu tgħidilhom għadkom babies wara 4 snin. Għal dawk li intom 4 snin, il-fuq żgur ma nipretendix li jiena noqgħod inżoqqkom il-gugu. Però ma jfisix sa 4 snin se nibqa' baby tal-anqas. Ta' 4 snin inti tiġa suppost qed tmetti dejk. Taħdem għas-saltna. Kien hemm nies li Kristu dak il-ħin stess badhom mur xandar. Ma jfissim għallux mur iftaħ knisja ta' għallu mur xandar il-Vanġel. Mur xandar, mur għamel, mur ejtxa għamel miak il-molej. Intom kollha tistgħu, anzi għandkom toħorġu fit-toroq ta' Malta Għawdex. Kemm minnkom il-molej għamel xi ħaġa f'ħajtek, għamel ħanara, għamel xi ħaġa f'ħajtek il-molej. Lil min qed tgħid? Dak l-evanġeliżmu. Murejt lil Malta x'għamel miegħek il-mulej. M'hemm bżonn tkun bħal Ruben, jew tkun bħal Dwayne, jew tkun bħal Mario, jew tkun bħal Pastor, kun bħal Kristu. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you Lord. Ismela. Ħalib sqejtkom mhux ikel jew mhux laħam ġifieri għax ma kontux tifilħu għalih. Il-laħam x'għamellek? Jekk ma tkunx tiflaħ għalih. Jifgak. Meta jiena xi ħadd iġi jgħid li għax ħadd li fuq xi ċuċċata, ngħid oh no. It-tort tiegħi. Għax tajta laħma u dik kull ma kellha ridet il-goggu xorta. Però ngħidilkom ħaġa. Il-laħam il-ħalib huwa kemm iżommok ħaj. Il-laħam huwa dak li jkabrek u jsaħħanlek is-snin u x-xedaq. Il-laħam tal-kelma lek anka fi ktieb tal-Lut. Tgħidlek il-laħam tal-kelma huwa tajjeb għal min hu matur. U nista' nissigurakom fin-natural ħafna minnkom naf li meta jaqbdek il-ġuħ ma tmux tieħu tazza ħalib. Tmorru tiklu xi buffet, xi burger, xi chicken breast. Sewwa, tafu x'tieklu. U fl-ispirtu l-mulet jgħidin uj, mela ħanibqgħu babies, mela ħanibqgħu karnali. Per eżempju, ċertu aħwa, u ovvjament jiena mhux ħansemmi ismijiet
u laqqas issaqsuni għax-xorta mhux ħanejdilkom. Imma ċertu waħdu xi kultant kif jikdbu jew jikdbu fuq il-Facebook. Jew nkella jikdbu lili jew il-Marti. Nibda ngħid Jesus Lord. Din salvata. Ma salvat. Għax tibda toħroġ l-arroganza, l-ignoranza u l-karnalità. U nibda ngħid di fuq xi qed tgħix dal-aħħar 5 snin, di l-aħħar 6 snin, fuq x'kienet qed tgħix? Fuq il-ħalib, fuq il-guggu biss. Faċli aħwa ħanejlek ismawni. Waħda mill-affarijiet li jiena u inta ħanikbru kulħadd hija meta inti ssib xi ħaġa jew ma toġbokx, jew ma taqbilx magħha, u int kif ħadd iddilja magħha. Ħanilkom aħwa. Darba l-mulej qalli kien hemm xi sitwazzjoni li kont qed nitlob biex il-mulej ibiddilha. U l-mulej qalli ibni f'dawn is-sitwazzjonijiet li qalbek tiġi marbula. Kieku inti tieħu dejjem dak li trid int f'kull sitwazzjoni. Għejdli fejn ħadd tikber. Ħanejdlek, ċertu xewk minnkom, u mhux qed nirreferi għal mart jew xi saħta jew xi magħmul, imma xi sitwazzjoni li nqalat fix-xogħol, fil-fellowship, fil-familja. U inti titlob mulej neħħiha ħasra għalajek ma rridx. Għax int għandek bżonn tgħaddi minnha di ħad ikber u ħadd matura. Mhux għall-mart qed ngħidlek għax il-mart qatt ma jiġi minn Alla. Il-Bibja tgħidlek imkien ma Alla jittestjana bil-mart, jittestjana bil-kelma. U jittestjana bl-ispirtu biex aħna nkunu naraw fejn jiena mal-mulej vera. U ċertu problemi jew sfidi li jiġu fil-ħajja ta' fif ħatallibhom billi tiffaċċjhom biex taħrab minnhom. Jew ant murant il-passer li ieħor għax kemm jitħaqlek. Jew ant murant il-brader biex toqgħod tgħid lilu. Jekk għamillek xi ħaġa ħuk, mur kellem lilu. Jekk għamlitlek xi ħaġa oħra, mhux għamlitlek ta' ġifieri għamlitlek, ma qbilx fi ħaġa. Mur kellem lilha. Għax hemm Alla tant huwa wise li huwa ovvja. Hello. Ovvja li Alla wise. Imma ra kemm wise. Ma taqbilx, mur kellem il-ħuk. U qabel ma tirranġa l-avel ma' ħuk, tersax lejja. Hekk qed jgħidlek Alla. Taf li jekk jgħid Alla fil-Kitba ta' Mattew kapitul 5? I wanna cry, Pastor, pray for me. Ma rridx, mur irranġa. Għax ċertu nies, what they want prayer for is I don't want to face my challenge. Le għal xejn ħanitlob ta. No, face your challenge. Għax number one li tiffaċċja s-sitwazzjoni ħatik opportunità biex timmatura. U ma tibqax karnali. U ma tibqax bħalma qal Pawlu baby. Hemmhekk. Mhux taħrab. Meta inti kollok xi test, ejn nagħmlu mod tal-iskola jew tax-xogħol fuq promotion. Inti ma tmux għand il-manager jew għand il-boss toqgħod tikpilu. Le. Tittiffaċċja t-test, prepara ruħek għat-test u tgħaddi tajjeb. U mbagħad wara jkollok u anke wara xi ġrilek. Tħossok tajjeb li għaddejt minnu, għaddejt it-test, iffaċċajtu għaddejtu. ċertu aħwa, mhux hawn biss ta' ġifieri, li ħarbu, minflok iffaċċjaw it-test ħarbu, dak it-test għadu jiġu warahom. Għax Alla huwa immens tal-ġenn, għalhekk jgħidlek, inti u tiela li għandi, ħanamilkom fi kliem ieħor biex tifhmuha. Għax kultant aħna meta naraw Mattew 5:25, inti u tiela bl-offerta, kienet tfakkarli fil-Knisja Kattolika dak iż-żmien. Nersaq lejl artal bħala ima uġi. It's all right, no problem. Imma ma għasman dik ma kienet tirreferi. Ma kienx tirreferi għal dik. Tersaq fini l-offerta tiegħi, x'inhi l-offerta tiegħek li ġib il-mulejjen? It-talb. Help me. No.
More fix it first. Go and fix it first. Lord, help me. No, go and first fix that thing. Lord, make me strong. Then fix that thing. Mulej tini s-saħħa. Mela, mur ifaċċa. Ma nis-saħħa. Once it ifaċċa kollok is-saħħa. Isa kaddej li mulej kabbal il-masil, mur il-ġim. Kabbaru li. All right. Mela poġġi taħt il-bench press. Tqila, imma jekk terfaħħa tis-saħħa. Issa l-ġimmijiet ta' Malta kollha ħajintlew. Qed tifhmuha jiena u inti nikbru nimmaturaw nkunu vera nispiritwali, mhux karnali, billi aħna niffaċċjaw is-sitwazzjoni u l-mulejja tik il-grazzja mhux biex taħrab, il-grazzja biex teleb. Halleluja. Amen. Grazzi mulej. Halleluja. Għax ma kontux tifilħu għall-laħam u lanqas issa ma tistgħu għalih qed jgħid Pawlu lill-Korintin. Għaliex għadkom tgħixu skont il-ġisem. La darba foskom għadhem lejra, għadhem foskom lejra, u l-ġlied, river of love mawx ejra u mawx ġlied. Ejra ma naħsibx li hawn, imma xi kultant xi ġlied hawn xi argumenti kun hawn. Sekkaw lejra, jew argumenti, xi tittamel? Toqgħod tiċċempel il-pastor kull darba? Ħanedilkom aħwa, jiena li inti ċempilli u nipprova ngħinek fejn nista' ma jimpurtax. Imma ħafna mid-drabi jfittxu l-pastor għax ma jfkinux fitxu l-mulej qabel. Inwedek aħwa, ħanedilkom meta jiena kont rejma, knisja ta' meta kont hemm jiena madwar 8,000 ruħ, immaġinaw 8,000 ruħ imorru għand il-pastor. Da la jorqot, la jikol, la jinħasel, la imur jagħmel affarijiet jew xejn, għax jinkoll intaqa' man-nies kieku. Aħna naqraw il-kelma u nitalmu l-kelma biex nitalmu kif naġixxu u niffaċċjaw is-sitwazzjoni tal-ħajja. Mhux biex fil-korda ma ċempel il-passer. Issa, mhux qed nilkom iċċempulix. Sewwa min ikollu vera bżonn. Imma tafx ħafna drabi tafx ngħidilkom jiena xemm miktub eżattament fil-kelma ta'. Allora rajta waħdek inti mhux l-istess riżultat u l-istess risposta kien ħajkollok. Amen. Ma tafx il-Bibja jekk tgħidlek jekk inti ħadd għalik tittiffaċċja l-persuna, jew jekk xi ħadd weġġak taħfillu, jew jekk inti xi ħadd tagħmilek id-deni tagħmillu l-ġid, jew jekk xi ħadd tagħmilek xi ħaġa inti tinsa u daqsik qatt ma kien xejn għax inti spiritwali u għax inti matu. Mhux hekk tgħidlek l-iskrittura, mhux hekk ħajjejlek Ġesu. Mela qodzhom inti ta' issa la tintaqa' magħha mur jgħidilha ħanejdlek issa niffanċi fil-komma. Amen, aħwa. Mela. Alleluja. Kulħadd jgħidlu mulej illum f'isem Ġesu Kristu jien ħanoħroġ minn hawn naf x'għandi nagħmel u ħanserraħ il-pastor. U lill-mara tiegħu. Bl-ebda mod ma tnejlkom x'nuħu pjaċir nintaqa' mal-aħwa. Imma nuħu pjaċir kieku nieħdu pjaċir tgħidli x'qed jagħmel miegħek il-mulej. Amen. Mhux għax ħadd għalik fuq xi ħaġa, għax dik weġġatek u għax dik għamlet xi ħaġa ma ġbitekx. Meta tagħmelha man-nies mhux dawn l-affarijiet ħajkollok qalbi. U dawn l-affarijiet li ħajkabruk u jimmaturawk. That's it. Amen, aħwa? Alleluja. Vers, mela. Meta hemm foskom min jgħid jien ta' Pawlu, jien ta' Apollo. Mintom x'taħsbu ta' bnedmin, u minnu Apollo, minnu Pawlu. Huma l-Ministeri ta' permezz tagħhom intom immintu wkoll wieħed minnkom skont ma taħilmu lej. Jien ħawilt, insomma. Morru issa fil-ktib ta' Galatin 6. Qed tieħdu pjaċir. Kemm minnkom qed jistreċċjaw il-muscles bħalissa? Amen. Għaw xi ħadd qed iħosslu ġieħ tal-għadam għax qed jikbillu l-għadam ukoll. Galatin 6.
Ħanilkom aħwa, meta jiena nikber spiritualment, ħantikom ċavetta, mhux l-unika waħda mill-affarijiet, waħda miċwivet. Ħafna drabi bniedem karnali ikun bniedem argumentattiv. Fimtuħ dak il-statement? Bniedem karnali ikun bniedem argumentattiv. Għandu jew għandha opinjoni għal kollox. Bniedem spiritwali wieħed mill-karatteristiċi huwa jgħid inqas. Josserva iktar, jitlob id-doppju u jgħid biss fejn hemm bżonn. Bis-serjetà ngħidilkom. Nista' ngħidilkom kważi 100%. Bniedem karnali, waħda mill-areas li tarfu mal-ewwel li hu jew hi karnali hija minn il-sinhom. Ma jifqux jgħidu. Bniedem spiritwali bil-aqal, josserva, jitlob u bi prudenza fil-ħin waqtu jgħid kelma, tgħid dak li għandek tgħid. Pawlu jitkellem fuq dan fil-ktieb ta' Efesin kapitlu 4. Ikom ħallu kliemkom, ħanamilkom il-paraphrase tiegħu. Ferba ta' Efesin, Pawlu jgħid, ħallux kliemkom ikun bħal nies tad-dinja. Goodness gracious, inti tmur river of love. Lord have mercy. Jien il-passer tiegħek, oh God have mercy, Lord. Ġej full-time job. Bniedem spiritwali tara prudenza fih, jew fiha. Hemm grazzja, paċenzja. Ovvjament bniedem spiritwali maturi ġifieri. Ġifieri spiritwali għax immatura, mhux spiritwali biss għax twilet mill-ġdid. Bniedem spiritwali għax immatura iqis ħafna xtajt. Mux tawweġ il-verità da, anzi, pjuttost il-kontra, l-bnedem spirituali talla jgħidilek kif inhi. Issa, hemm differenza bejn jitkellem one-on-one u tippritka. Għax waħda I'm talking at you. The other one is I'm talking with you. Waħda is I'm proclaiming, qed nipproklama. U oħra hija jien qed nitkellem miegħek one-on-one. M'hemm bżonn nipproklamalek qed nitkellmu. Sewwa, imma bniedem spiritwali tarafhom minn dawn l-affarijiet. Issa l-ewwel kontent tlieta Pawlu jitkellem daqsxejn fuqhom u għandek Galatin 5 u 6 Pawlu jitkellem ħafna fuqha. Il-frott tal-ispirtu, il-karatteristiċi ta' bniedem Kristjan matur. Waħda mill-affarijiet li meta tikber fil-mulej, aħna ninsew, aħna bħala identità wirt, aħna uliet. Kulħadd jgħid jiena uliet Alla. Jiena ben Alla, jiena bint Alla, jekk inti mara. Imma bħala sejħa aħna għaddejja. Bħala wirt jien iben Alla. Bħala sejħa jien għaddej ta' Alla. Ġessu huwa iben Alla imma ġibiex jaqdi. Aħna jiena u inti twilidna miġdid permezz tal-grazzja ta' Alla, permezz tal-Ispiritu Santu u l-kelma u għebinna fi Kristu, imma twilidna miġdid biex naqdu. Aħwa, waħda mill-kliem għaddejja fil-ktieb ta' kapitlu Rumani wieħed hija l-kelma dulos, skjaf minn rajħ. Jiġifieri, ħafna mid-drabi il-bniedem spiritwali ma jqalek il-Bibja tgħidlek li mħabba ma tfittix dak li huwa tagħha, imma dik hija l-imħabba tal-Alla. Mhux imħabba tal-bniedem. U l-bniedem spiritwali ma jqgħodx ifittex dak li huwa tiegħu.
Kapiex aħwa differenza? Il-bnidem spiritwali ma joqgħodx jieqaf, jitkebbeb f'ħafna dak li bil-Malta jgħidulhom ċuċċati. ċuċċati. Xi kultant ikolli niddilja ma' xi aħwa fuq ċuċċati. Fuq ċuċċati. Tant hemm xogħol fis-saltna x'tagħmel li meta nikolli nieqaf minn xi ħaġa li tkun ħafna iktar importanti biex niddilja ma' xi ċuċċata, nibda ngħid ħasra jien. X'ħela ta' ħin naqra fuq x'faquni, fuq x'xempluli, ara fuq xi xed iħħasiljani fuq din iċ-ċuċċata. Qed tifhmuha? Ejjew nikbru. Ejjew nkunu nies matura spiritwali. Ejjew ma nibqgħux nitqabdu maċ-ċuċċati. Ejjew nimxu fl-umiltà ta' Kristu. Jekk tiżbalja, li kulħadd jista' jiżbalja, indem, irranġa. F'kull sitwazzjoni ara int fejn żbaljajt, fejn stajt għamilt l-affarijiet aħjar. U mbagħad ħu responsabilità ta' emilek mal-mulej. Mhux responsabilità ta' emilu, jew emila, jew emilhom, responsabilità tiegħek ta' emilek. Amen aħwa? Dak huma kollha karatteristiċi ta' bniedem matur spirituali. Ta' bniedem matur spirituali. Galatin 6, sorry. L-aħwa jekk xi ħadd jinqabad f'xi ħtija, intom spiritwali. Intom ġifieri matura fil-fidi. Intom Kristjani daqshekk li żbalja, imma int matur iktar. X'għandu jagħmel? Widbuh bi spiritu ta' ħlewwa. Għadu attenti li ma tkunux imġarba intom ukoll, erfu it-tabija ta' xulxin u hekk tkunu qegħdin tħarsu il-liġi ta' Kristu. Meta ngħinu lil xulxin, meta inti tgħin il-ħukku lil ħoħtok fi Kristu, mhux biex tidher aħjar jew iktar wise jew iktar b'saħħtek, imma biex terfgħu. Inti tkun qed twettaq il-liġi ta' Kristu. Jekk xi ħadd jaħseb li hu xi ħaġa meta ma hu xejn, that's very humbling. Aħna maħna xejn aħwa ta' mingħajr mulej, maħna xejn zero. Fil-ktib ta' Filippin Pawlu jgħid jien ħmieġ. Jekk xi darba jruk ħmieġ, ngħidulhom għandhom raġun. Vera. Int ħmieġ, jiena u int ħmieġ tal-art. Aħna llum xi ħaġa minħabba x'għamel Kristu fina ta'. Hallelujah. Thank you Lord. Jekk xi ħadd jaħseb li hu xi ħaġa meta ma hu xejn, ikun iqarraq bih innifsu. Kull wieħed jarbel emilu mhux il-ħoħ. Ovvjament jiena wieħed mill-iktar nider. Sew fuq televiżjoni, sew għax nidel fuq il-pulptu, allura faċli kulħadd jiena qiegħed fil-bilanċ, jiena niġi skrutinat kontinwament, u naf għax għalhekk l-iskrittura tgħidlek dawk li jmexxu dawk li għalmu ħajkunu ġġedikati aktar, mhux biss fil-ħajja li ġejja minn issa. Jiena ġġedikat iktar minnkom minn issa bħalissa. Sewwa, jekk għandek meta jruħ qed jaħarsu lejja, għandi meta jruħ bħalissa qed jarbluni, tiġġedikawni. Amen. Kull wieħed jarbel emilu, imbagħad ikun jista' jiftaħħar bih innifsu u mhux b'ħadd ieħor. Kull wieħed għandu t-tabija tiegħu x'jerfa'. Dak li qed jgħallem id-dottrina għandu jaqsam ġidu ma' min, dak li qed jitgħallem id-dottrina għandu jaqsam ġidu ma' min jgħallmu. Titqarqux Alla ma jitħaq bih ħadd. U nuk li noqgħod inwaħħal fil-mara għax il-mara torta l-mara. Għanajdlek, il-mara għandha tortu m'għandix.
Irġiel. Ikkallariet kif nedet jaħnu ħordu l-messaġġ li għamilt lill-irġiel ġemilu. Ma fil-każ morru nisimgħu il-messaġġ li ieħor li għamiltilkom xi sentejlu. Jismu Gatekeepers. Please, irġiel morru simgħu. Mara ixtrilu pizza, ikla l-raġel u għedlu juqot jara dak il-preach. Mbagħad kif jaraw jispiċċa ixtri ikla lili għax inkontajtilu. Aqsam ġidek ma min qed jgħallem. Imma isimgħuni. In-nies il-mara tiegħi jekk żbaljat inti ta' tirrenda kont il-Alla. As simple as that. Imma jien ma nistax niwaħħal fil-mara għax jien żbaljajt. Jista' jkun li forsi il-mara tkun għamlet xi ħaġa li resqitni f'tarf tardum, imma mhux xorta jiena qbist ħadd ma mbuttalina. U viċi versa. Mara inti, u nukli toqgħod waħħal f'żewġek, ħadd ma poġġilek revolver ma' rasek biex tagħmel dak li għamilt. Inti l-għażla għamilta, id-deċiżjoni kienet fidejk sal-aħħar minuta. U nukli brother, toqgħod waħħal jew fil-pastor, jew sister twaħħal fil-pastor l-oħra, jew fil-ħuq, u nukli. Alla tjara int f'kull sitwazzjoni kif ħadd iħħendilha. Kif ħan iħħendilha. Il-ġimgħa l-oħra jiena tkellimt ma' intqajt ma' żewġ pastors hawn Malta li huma sweet għandi relazzjoni tajba magħhom. U tkellimna fuq affarijiet bħal dawn. Għaw Malta għaw mexxejja li laqqas jistgħu jaraw wiċċ ieħor. U jista' jkun forsi għandhom xi raġun ġew imweġġa. Imma jiena ħanibqa' bir-raġun. Jiena ħanibqa' noqgħod inżomm. Issa, mhux ħadkun faċli, le. Imma jekk jien spiritwali irid neleb il-karnalità tiegħi. Għaliex il-karnalità l-immaturità tiegħi jista' jkun u ħafna drabi hekk ikun li jien qed nibblokkja qed inwaqqaf xi ħaġa kbira li Alla jew għandu għalija jew għandu għall-Knisja tiegħi. Tiegħi meta jgħidilkom mhux jgħiġbi għax jiena tal-pastor għax jiena ma nemmix River of Love mhix tiegħi. River of Love hija l-Knisja li Alla bil-grazzja tiegħu tin il-grazzja nira. Ma mhix tiegħi. Il-Knisja ta' Kristu. Meta xi ħadd minnkom jgħidu ħammuru il-Knisja ta' Gordon. Stop it. Il-Knisja mhix ta' Gordon. Il-Knisja jiena għandu ħsiebha bħala raj kif Alla jtin il-grazzja kif nista', imma meta tagħtu rendu kont intom mhux il-pastor ħadd tagħtu rendu konta. Lil Kristu. U hu jaf li n-naċu ma tiegħu mhumiex tiegħi. Imma għalhekk il-mulej qatt ma jgħidlek orrajt nifmek għax għamillek jekk dik. Orrajt nifmek għax hekk għamlitlek il-barra. Qatt ma ħajlek hekk. Int kif ikkandaljajta? U meta tiffaċċja dik ir-realtà, inti tibda timmatura. Għalhekk kunuk li noqgħod inżomm il-punt għax inti għamilt li hekk, għax inti għamilt li hekk. Għajn nagħmlu mod vera, għamilt li hekk. U issa? X'għan nagħmlu? Nibqgħu waħlin? Għax il-brother għamil li hekk, għax il-mara għamilt li hekk, mela għadni mwaħħal, għax jien għadni baby. Oops. Let's grow up. Taf kif tikber? Li tmut għal jien għal karnalità tiegħek. Issa nara wara. Vers 7. Titqarqux. Alla ma jitħaq bih ħadd. Dak il-bniedem li jiżra, dak huwa jaħsad. Xi wħud minna qed nieklu l-frott taż-żerriegħa li jien żrajt. Min jiżra f'ġismu, araw ġejja, min jiżra f'ġismu, x'ħajaħsad? Il-ħażen. F'ġismu it-taħsir
ħatizra ħażin? Mela ħażin ġej lura lek. ħatizra d-deni? Mela d-deni ġej lura lek. Imma jekk tiżra fl-ispirtu, inti affarijiet tal-ispirtu ġejjin lura lek, inkluż il-ħajja ta' dejjem. Ma nejjew qatt nagħmlu l-ġid. Għax jekk ma naqtawx qalbna, ġifieri aħna tgħaddi minn sitwazzjonijiet fejn ma jkollokx ħabtit ġidi l-fellowship iktar, ma jkollokx ħabtit titlob iktar, ma jkollokx ħabtit taqra l-bibi iktar, ma jkollok ħabtit tara l-ħadd iktar. Jekk ma taqtax qalbek, dik iż-żmien, dak is-sitwazzjoni tgħaddi u inti tara l-ħsat fl-ispirtu li inti żrajt. Taqtax qalbek. Sakemm għadna żmien ħanamlu l-ġid ma' kulħadd l-iktar ma' qrabatna fil-fidi u f'dil-kongregazzjoni immedjata fl-iktar li nagħmlu l-ġid lill-aħwa ta' dil-familja. Meta jiena ngħid kontra oħti, meta jiena ngħid kontra ħija, meta jiena ngħid kontra l-mexxejja tiegħi, qed tagħmel id-deni fl-għalqa li jien stess ħataħsad lura deni minna. U mhux ħajswilek ta' ġid quddiem Alla. Imma jekk taħsad fil-ġid, taħsad affarijiet sbieħ, tgħid affarijiet sbieħ jiġu lura lek. Alleluja. Grazzi Mulej Qaddis. Grazzi Ġesu. Il-ġisem x'qed naraw fl-iskrittura ħwaw. Ħanispiċċaw ftit ieħor. Brother, would you please come? Il-ġisem huwa dejjem kontra l-ispirtu. Il-ġisem irid jagħmel affarijiet kontra dak li jrid Alla. Kulħadd jafa di ma ħanejdilkom. Il-ġisem f'dak li inti tiżra fil-ġisem huwa temporanju. Dak li tiżra fl-ispirtu huwa etern. Xi kultant aħna fil-ġisem ngħidu hija mhux darba tgħix, sena ftit tgħidix dik. Jiena u inti ħanejxu għal dejjem. Ma dak li jiena nagħmel fl-ispirtu, meta nimxi bil-mħabba, naħfer, ma nżommx konti tal-ħadd ieħor, nieħu paċenzja nara għajn waħda, ninsa, x'qed nagħmel? Qed niżra f'affarijiet li jiena xi darba quddiem Alla qatt narahom, qatt nara xi żrajt, il-Mulej jorini xi żrajt xi darba. Fl-ispirtu. Illum fejn int? X'inhi r-realtà tiegħek? Fejn inti qed timxi? Ħanilkom aħwa, fl-iskrittura teżisti ħafna l-frażi fi Kristu. Ġi smajtuha fi Kristu? U Kristu fik? Ismawni, għabdu dir-revelazzjoni. Kull min hu Kristjan għandu l-Kristu fih. Imma mhux kull min hu Kristjan huwa fi Kristu. Kristu fik għax awtomatikament iġġorru għaxu fik fl-ispirtu. Imma in fi Kristu għax inta għamilt għażla li ħatejx bħal Kristu waqt li qed tgħix f'din il-ħajja. Inti Kristjan għax biss għandek il-Kristu fik, jew għax Kristjan għax mill-aġir tiegħek kif titkellem la tiddudi tiegħek, inti vera persuna li tgħix fi Kristu. Amen. Halleluja. Meta jiena ngħix fil-ġisem, jew naġixxi fil-ġisem, jiena nidneb. Inti tkun qed tidneb. Meta naġixxi fl-ispirtu, jiena tinkun ħaġa waħda m'Alla. Inkun verament titwettaq l-iskrittura bħalma hu hekk aħna f'din id-dinja. Il-karnali jimxi bil-pinna u l-klamar, ġifieri bil-liġi dejjem iżomm il-kontijiet. L-ispiritwali jimxi fl-imħabba. Jew nkella fl-ispirtu. U l-imħabba u l-ispirtu huma ħaġa waħda.
هللويا. اسمعوني يا أخوة، الحياة في كريستو مش دايم فاجلي، اما permessa كريستو دايم possibly. أين طالبوا في اليمكن؟ ياك يعجبكم كل خاطئ يبقى بلاده ما يتشعلوش بليز. 6 سكوند أخرى. ياك أنت دا الكلام لقات لك قلبك، كمان مين دا الكلام مسلك قلبك وليدي. ياك عندك بزون تمر الدار وترجع تسمعه وتستثمر فوق اليوتيوب ارجع تسمعه وخلي الاسبريتو سانتو يكلمك. أين طالبوا في اليمكن يا سيسترز؟ اطلب معي. قال له مستر أديس grazie a ابنك جيسو لحاس صليب عليا. grazie الكلمة قديسة ديك مولاي اللي تنفد لي قلبي واللي تكمبلي تترانسفورماني باش نصير نشبه الكريستو جيسو. ما ريتش نبقى بيبي مولاي، اريد نكبر وريت نماتورة باش الجلوريا تياك تمانيفستا فيا مولاي. دان هو possible بالجراتسيا تياك، ودان هو possible بالسبيرتو قديس تياك يخدم فيا. وبحال باولو نعيت لما يكون قط لنفتخر ياك مش بس في الصليب تاع سيدنا جيسو كريستو. لبيغ الدنيا كيف تحسبها الدنيا، كيف تتكلم الدنيا، كيف تجيش الدنيا، ايام صلبة ليا وين الدنيا. اللوم ناف مولاي لي شين ما يسوى خليف الخلق جديد في كريستو. مولاي عديس نصوت مثلي لنفس الليك، نصوت مثلي لنفس الليك جسوم بحال سيدي بحال المولاي تياي وبحال السالفاتور تياي. فينين قصدك؟ فينين قصد الخوتي اغفر لي مولاي. بحال ما انت ما تزومش الكونتيات مياي مولاي، اكو كل ما نزومش الكونتيات مع خوتي. داوك لسباليا وكونتراتيا لنخاص لنقصوني نغفر لهم نباركهم ونطلب عليهم البركة تياك باش انتي تلومنهم بحال ما تين لي نكون اللومنان. نافل من عيرك ما ين شيء زيرو. ما permessa الكريستو فيا الاسبريتو قدس تياك كل كلمة تياك تخدم فيا. اللوم ينفلح على كلش. ما ريتش نبقى كارنالي وتربية. اريد نكبر ونكمبري نجي ترانسفورمات نشبه اكتر دايم السيد جيسو كريستو في الاسبيرتو وفي المحبة. على الجلوريا ديك مسير. امين. هللويا. امين. اين امم بالويفة زهوة يا كنتي رايدا المساج يا كنتي يدك الطلبة من قلبك اللوم انتي انولدت من جديد سالفات نوبتك مغفورة واسمك جي مكتوب في كتابة الحية. كومبلي اقرا البيبيا تكلم عن مولاي في الطلب ويا انا اتمنى جوا الكومونيتي كل نهار تا 4 ونهار تا 6 في 7 والخط في الأوضة في 10 البقية زمانك فوق جسو وكومبلي يمشي فيه في السبيرتو هتكون داك الولد تالا للجلوريا تيو تمانيفستا في الحياة تياك.